Jidher numru kbir ta' partitari Laburisti ma jridux jaraw iktar il-Karl Stanjo Navarra fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista u jridu lura lil veteran Manuel Kuxkiri. Dan ħareġ ċar minn post li ttella fuq il-medja soċjali bħala riklam għal programm Pjazza fejn Stanjo Navarra kellu barax ta' kummenti biex iġibu lura lil Manuel Kuxkiri. Persuna partikolari kkummentat li ma trix tara iktar li Stanjo Navarra fuq il-wan għaskonti huwa big disgrace. Persuni oħra jistaqsu x'inhi raġuni għal Robert Abela keċċa lil Manuel Kuxkiri b'mod sfaċċat, azzjoni illi wasset għal rabja enormi fost numru kbir ta' Laburisti. Kummenti oħra indikaw kif mal-mument li keċċew lil Manuel Kuxkiri għalihom il-wan spiċċa, filwaqt li kien hemm diversi partitari illi qalu li għadhom qed jittamaw li Kuxkiri jiġi lura. Manuel Kuxkiri li kien ilu snin twal jippreżenta programm politiku fuq ir-Radju Laburista twaqqaf milli jkompli x-xandirit tiegħu mingħajr ma nagħta raġuni valida. Ftit tal-jimilu Kuxkiri għamela ċari li fil-jiem li ġejjin mistenni jikxef il-persuna li keċċietu minn One Radio u wasqar li issa One Radio huwa parti mill-passat e kif wara dawn is-snin kollha jwassal dan il-programm politiku issa għalqulu ħalqu. Kuxkiri qal ukoll li din ma kienx deċiżjoni tiegħu u li kieku għalih baqa' jwassal dan il-programm politiku lis-semmija ta' One Radio. F'messaġġ li wassal fuq Facebook ftit tal-jimilu il-preżentatur veteran Manuel Kuxkiri qal li ċerti persuni fih dan il-Partit Laburista qed iħallu il-poter jitlagħlhom ar rashom. B'din id-deċiżjoni qed tkompli toħroġ iktar fid-der il-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista bejn dawk li appoġġjaw lill-Prim Ministru Robert Abela u dawk li baqgħu jappoġġjaw lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat ewlenin fosthom Manuel Kuxkiri.